Dan kien ir-rigal għal-Maltin minn Joseph Kalleja li jeżibixxa ruħu f'żewġ siltiet, il-Panis Angelicus u l-Ave Maria. Dan wara li Joseph Kalleja t-tenur Malti ta' fama internazzjonali ingħata l-honoris causa fid-dottorat tal-letteratura bħala rikonoxximent tal-distingwixxa ruħu fil-karriera tiegħu, tal-li kien ta' ispirazzjoni għal pajjiżna bħala ambaxxatur tal-kultura, tal-li wassal l-opra lil kulħadd, u mhux biss lil dawk ta' klassi għolja li ġeneralment huma assoċjati mal-opra. Minix imdorri naqla ċabċib meta ma nkunx kantajt, għal Kalleja fl-ewwel kummenti tiegħu immedjatament wara li ngħata l-honoris causa. Għalli jinsab emozjonatu kburi bil-wirt tiegħu li akkwista minn Malta. Aħna privileġjati li ngħixu f'din il-gżira u reġgħet għandna li hu jinsab kburi li Malti aktar mill-Maltin huma kburin bih.